tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru da' sakrifiċċju tal-Qudiesa, suffraġġju ta' Salvu Natalina Mizzi, Maria De Giorgio, Maria Giorgio Stella u l-familja Bela, Carmelo Dola Abab u Rosa Grek, Maria Grek felu ix-xahar mill-mew tagħha. U tinġbarna hawnhekk fil-jum li jagħmel il-mulej, il-jum tar-rebħa, il-jum tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet, il-jum tal-komunità, il-jum tal-Alleluja. U għalhekk ferħanin anke wkoll anke f'dan il-mument li niċċelebraw mill-ġdid il-Kristu fostna fl-Ewkaristija mqazza. Jew verament nħossnu għana ferħanin, kuntenti. Ma wkoll narfu li l-nafusna wkoll anke midinbin li noqsu. U għalhekk jew nagħmlu għadd għandima tan-nuqqasijiet tagħna biex aktar nkunu denji għal dawn il-misterji li se niċċelebraw. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti jingħad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, tija tiegħi, bl-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti titolbu għalija mulej l-latan. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Lalla filoli tasmewit. Gloria lalla floli tasema. Gloria lalla floli tasmewit. Gloria lalla floli tasema. Gloria lalla floli tasmewit. U paċi fl-art lil-bnedmin tarida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġih. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-la bin il-missier. Gloria lalla floli tas-sema. Gloria lalla floli tasmewit. Gloria lalla floli tas-sema. Gloria lalla floli tasmewit. Int li tneħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Int li tneħidnu bit-tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Gloria lalla floli tas-sema. Gloria lalla floli tasmewit. Gloria lalla floli tas-sema. Gloria lalla floli tasmewit. Nitolbu u Alla l-lum bibnek il-wahdin il-mewġet meluba u int ftaħtinna l-bib tal-ħajja ta' dejjem.
Atina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Niġġeddu bl-Ispiritu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Jesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha. Ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispiritu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkumin mix-xitan. Għax Alla kien miegħu. U aħna xuta dan kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-għowda tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fi 3 ijiem u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd, imma li xhieda li Alla għażel ma' qabel lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qamwien tiegħu mill-mewt. Lilna ordnalna biex inxandruh lil poplu u niġdu li dan hu dak li Alla għamel mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ismu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Kolossin. Ħuti. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom imoħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Ħajollu l-insarab tifħirhom il-vittma tal-għejd, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier
F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna Marija, ħabrilna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi, li fih ittamajt. Marru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmnu li llum Kristu irxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Il-ħaruf tal-ejtana li hu Kristu u maqtul. Namlu mela festa fil-mulej. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan f'Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu il-profeti.
U ma kellux il-Messija jibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' bir-ruħu li ju kien ser jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kienu fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs qal il-barka qasmu u tawlu. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: u ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmum. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu jgħarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifkir lilek Kristu. U l-Knisja llum tiċċelebra l-qawmien tal-mulej mill-qabar. Meta jissemma l-qabar forsi aktar jabad ma' moħħna il-biża', in-niket, il-firda. Imma l-qabar ta' Kristu tagħna wkoll anke paġna ġdida. Għaliex fejn daħlet il-mewt ħarġet il-ħajja. Fejn kien hemm id-dubju nislet it-tama. Fejn kien hemm id-dlam daħal id-dawl. U għalhekk di ġrajjek tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Il-qabar ta' Kristu joħloq ħafna movimenti. Fil-fatt naraw il-Vanġelju jgħidilna li Marja ta' Magdala marret ħdejn il-qabar. Imbagħad ikompli jgħidilna li reġgħet marret tiġri għand Pietru u Ġwanni dal-movimenti tagħha lejn il-qabar imbagħad lejn Pietru u lejn Ġwanni. Ikompli jgħidilna l-Vanġelu li imbagħad iż-żewġ disċiepli ħarġu u marru jiġru flimkien lejn il-qabar. Hemm ċertu movimenti jekk ta' ħeġġa, forsi bdiet anke wkoll movimenti b'kurżità, ma mbagħad spiċċaw movimenti ta' ħeġġa u ta' mħabba u ta' fidi. Ir-rakkont li għadna kien smajna fil-Vanġelu tal-lum, ir-rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus, huwa mmarkat ukoll b'serja ta' verbi li juruna il-movimenti li kien hemm f'din il-ġrajja tad-dixxipli ta' Emmaus. Idinna huma sejrin, resqin resaq lejhom Ġesu, baqa' miexi magħhom, intom miexja, qorbu fejn kienu sejrin, jibqa' sejjer magħhom, isemmi triq, iqumu, jerġgħu lura lejn Ġerusalem. Naraw hemm dan il-movimenti kollha. Dan juruna propju li di l-ġrajja ta' Kristu u l-ġrajja ta' dixxipli ta' Emmaus hija kollha kemm hi movimenti. Hija wkoll kollha kemm hi anke paġna li turina l-ħajja tagħna bnedmin. Wieħed awtur jgħid li kieku kellna nneħħu l-Vanġelu u nżommu xena waħda minnu, kunna nżommu propju di l-ġrajja ta' dixxipli ta' Emmaus.
dawn id-disċipli aktarx li kienu qed jirritornaw minn Ġerusalem wara li ċċelebraw il-festa tal-Għid. Però anke f'dan il-vjaġġ tagħhom lura ma kienux qed jimxu skont ma wissihom Ġesu, għal Ġesu qallhom ibqgħu fil-belt, bqgħu fil-belt. U hekk jurina li aħna wkoll anke meta nitbedu mill-post tat-tama naqgħu fil-konfużjoni. Fil-fatt dak li ġara wkoll anke f'dak id-disċipli ta' Emmaus qed jitbedu mill-qabar ta' Kristu u qabad jaħkimhom id-dubju, qalbhom titqal. U fil-fatt dan id-dialogu li bdew bejniethom sallu jgħidilna li ma kienx kelma biss ta' bejniethom, imma jsemmi dik il-kelma anke bil-Grieg li tfisser isa omelija, hemm diskors kontinwu. Allura kien it-triq kollha jitkellmu fuq din il-ġrajja. U għalhekk meta qed jitkellmu fuq din il-ġrajja ma kienux bnedmin li ma jinteressawx ruħhom, imma kien jinteressawhom minn dak li qed jiġri fih dan il-komunità. U hawnhekk ukoll ta' min jirrifletti kien verament anke il-bniedem li ma jibqax jinteressa ruħu fil-ġrajiet tal-komunità li fija jgħix ikun bniedem maqtuħ mill-komunità. U għalhekk waqt dan id-diskors kollu li kellhom bejniethom, waqt li huma wkoll kellhom anke wkoll dik qalb tqila qegħdin ukoll jgħixu fid-dubju, Ġesu stess jesaq lejhom u jaqaf nofsu. U Salluqa jagħmel jagħtina kelma importanti qegħdin hekk. Huwa nnifsu resaq lejhom, għamel enfasu huwa nnifsu biex jurina m'għandna l-ebda dubju li kien Ġesu li resaq lejhom. U qabad jitkellem magħhom. Ma tqalulu inti l-barrani, inti l-barrani. Qed jirrakkuntaw lil Ġesu dak li ġara. U dan propju kull għandu jkun anke l-atteġġiment tagħna li aħna wkoll meta nsibu ruħna f'mumenti diffiċli fil-ħajja tagħna, it-talb tagħna għandu jkun dialogu miftuħ ma' Ġesu fuq dak li nkunu qegħdin ngħixu, il-ħajja tagħna. Mhux tal-blamment, tal-pax tal-imtu meta kont żgħir, imma propju li jkun dialogu ħaj ta' dak li jiena għaddej minnu. Għax dak li ġara li d-disċipli ta' Emmaus huwa propju dak li jiġri li kuljum fil-ħajja tiegħi. U għalhekk meta Ġesu ra dak li kellhom ħafna aspettattivi, ħafna stennija u safa kollu mix-xejn, imbagħad qabad ikellimhom bil-kelma, il-kelma miktuba li jimbatturi id-dawl lill-bniedem u tpoġġih f'sessieħ. Insew il-kelma, insewa, ma Ġesu fakkarhom fija. U meta fakkarhom fija, imbagħad intebħu min qed ikellimhom u fil-fatt Ġesu mbagħad ma jibqax barrani imma jiġi wetta ġewwa. Ibqa' magħna x'issa sar il-ħin. Ibqa' magħna għax it-tagħlim tiegħek huwa interessanti. Ibqa' magħna wkoll anke kompletina d-dawl. U Ġesu baqa' magħhom. U qasam ukoll anke magħhom mhux biss il-kelma imma wkoll il-ħobs. U hawnhekk jgħidilna l-Vanġelu infetħulhom għajnejhom. Meta talbuh jibqa' magħhom kien ifisser li Ġesu huwa importanti fil-ħajja tagħna li jkun qrib tagħna ħalli naraw il-ġrajja tagħna b'għajnejn aħjar, b'għajnejn ġodda, b'għajnejn ta' Kristu. U jagħmlu differenza. Jgħidilna l-Vanġelu li huma għarfuh fil-qsim tal-ħobs għaliex l-Ewkaristija tagħtina lil Kristu stess. L-Ewkaristija turina li Kristu huwa qrib tagħna, li Kristu jsir ħaġa waħda magħna. Il-Vanġelu jkompli jgħidilna li fil-waqt li ma kienx imħeġġa qalbhom qabel ma kellimhom Ġesu, qabel ma fetħilhom għajnejhom, imma mbagħad jimtlew bil-ħeġġa. U fil-fatt
dik il-ħeġġa tagħhom ta' mħabba lejn Ġesu tisplodi u jgħidilna l-Vanġielu dawk il-verbi l-oħrajn. Għamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Xi fisser dan? Li mill-esperjenza li kellhom ma' Ġesu jagħmilhom evanġelizzaturi. Bekk ukoll anke jrid minna. Jekk aħna wkoll ikollna din l-esperjenza ta' Ġesu b'mod partikolari fil-laqgħat tagħna tal-ħadd, fil-jum tal-mulej, ma jridux ikollna aljenazzjoni għall-kelma talla. Imma nagħtu attenzjoni kbira lill-kelma talla biex tidħol fina ħalli naraw x'irid Alla minna. U jekk noħorġu mill-Knisja ma nkunux evanġelizzaturi, ifisser li ma kellniex interess biżżejjed fil-kelma talla. L-interessi personali jifgaw il-kelma talla. U għalhekk x'irid minna llum Ġesu? Ridna nkunu persuni li ma nitilfu qatt tittama. Ridna nkunu persuni b'interess ġenwin fil-ħajja tal-komunità, fil-ħajja tal-Knisja, bħalma kienet dik ukoll anke tad-dixxipli ta' Emmaus. Iridu nkunu wkoll anke persuni li nkunu midħla tal-kelma talla. Il-kelma tiegħek hija dawl fil-mogħdija tiegħi. Iridu nkunu wkoll anke persuni li nidħlu fid-dialogu ma' Alla, nidħlu fid-dialogu intimu ma' Alla. Kif dialogaw ukoll anke dawn id-dixxipli ta' Emmaus ma' Ġesu jirrakkuntawlu dak kollu li kienu għaddejjin minnu. Nkunu verament evanġelizzaturi tal-freħ tal-Eid. In-nisrani li mhuwiex nisrani tal-Alleluja tal-freħ tal-Eid mhux veru nisrani. Għax Kristu ma jnissiex fina niket, imma Kristu huwa fereħ, Kristu huwa paċi, Kristu huwa għaqda. Jalla l-mulej jatina l-grazzja li mhux biss illum, imma ħajjitna tkun kollha kemm hi Eid, ferħ, għaqda u paċi maħutna l-bnedmin. U tijeżiż bil-misteru tal-Eid aħna ntfidna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna t-tħajjija tagħna matul ir-Randan, inġeddu l-wiediet tal-Magħmudija mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-għemil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Tiġbdu id-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wliet Alla, tiġdu l-qeq tal-ħażen biex id-dnub ma jakkemx fuqkom, tiġdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub, tebnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Veġdi, bata u miet idifnuh, għamen bejn l-wiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temlu fl-Ispiritu Santu fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħf tad-nubiet, fil-qamu mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħf tad-nubietna, iħaresna bil-grazza tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Rajt li l-ma ħireġ mit-tempju min-naħa tal-lemin. Alleluja, alleluja,
Kristu l-mulej mitwi xoċta għalina, u sadej mitħol għalina u dim missier. Nitolbuħ nejdulu qalbna ferħana, Sultan Rebbieħ ismana. Wettaq mulej l-Knisja tiegħek u għatija li dejjem tara faktar li tnislet mill-qalb minfuda tiegħek. Int li ċekint tal-mewt tas-salib u għalhekk tsibt l-isem li hu fuq kull isem nitolbu. Sultan Rebbieħ ismana. Xerret ma' dinja kollha l-bxara tajba li fik il-bnedmin kollha reġgħu tħabbu mal-missier magħhom infushom bejniethom u mal-ħoliq inkollu nitolbu. Sultan Rebbieħ ismana. Għamel li l-familji kollha illum jiċċelebraw bis-sinċerità kollha dan il-jum li inta għamilt billi jfittxu l-ħwejjeġ tas-semma f'fidi sħiħa li mhux se jonqsuhom qatt il-tiġijiet tal-ħajja fuq din l-art nitolbu. Sultan Rebbieħ ismana. Għajja mal-ħajja dejjem il-ħutna l-mejtin kollha li jemnu fil-qawmin tiegħek mill-imwiet nitolbu. Sultan Rebbieħ ismana. Wettaqna bil-grazzja tiegħek ħanwarbu minna l-ħmira tal-qerq u tal-ħażin, ħankunu fik ħobż bla ħmira tas-safa u tas-sewwa nitolbu. Sultan Rebbieħ ismana. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj, inti l-ħaruf tal-ettana, int kont maqtul għalina u offrejt li l-ek nifsek bħala sakrifiċċju għalina għal maftat nubiet. Inti l-lum qont mill-imwiet glorjus u rebbieħ fuq il-mewt u d-nub. Għatina l-qum mijek biex int tkun il-ħajja tagħna għalli meta int terġa' tiġi għanniddu flimkien miegħek fil-glorja inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Inti tri il-verità, inti il-ħajja tagħna. U jekk miegħek nimxu flimkien, ngħixu ġo fik għal dejjem. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Inta għadna f'unità, miġbura l-koll f'imħabtek. Hawn qudiemek f'dan il-fejn kbir, nannu il-glorja tiegħek. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. You are my life. Alleluia. Itolbu ħuti biex is-sagrafiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla, il-missier li jista' kollux. Qalbna mimlija bil-fert tal-għid se nofrulek mulej, is-sagrafiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwieled mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, żuħaj l-mulej l-latana. Sewa xiraq ta' sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek.
Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-fett tal-Għid jimxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' settat tal-anġli jinżġulek kienu ta' glorja u bla qiegħda ikkantawlek. Addis, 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 il-mulej alla tal-eżerċti, ismewitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Addis tas-sewwint mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu intati l-ħajja kollox tqaddes tibqa' dejjem tiġbur għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokun tagħna nitolbuk qaddishom l-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li b'kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dal-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ngħata għalina għall-ħobs radlik il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlik il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U l-mulej, huwa qam minn bejn il-mwiet, għax hu l-mulej. Kull il-koppa tmien, kull is-sin jisqar, Ġesu għalek mulej, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina, tal-qawmin mitloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu. Brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrafiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sagrafiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex ikun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżurin tiegħek, mal-Verġni mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp,
mal-apostli u l-martirja tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-istfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb ix-xewqata di l-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin li dak kollok il-fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għandhom koll li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-statna tiegħek. Fejn ittamaw li aħna wkoll għad naslu biex ikoll flimkien itaxqu għaddejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmel li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bismawit jitqaddis ism tiġi saltnat ikul titin kif is-sema wejda fl-ard. Ħobżna dak il-jum matina llum. Għafrinna d-nubit għal ma naftu milu ħatari l-daħan jiex tiġrib iżalisna mid-dejn. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba biħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jiet l-apposti tiegħek nħallilkom muslim nagħtikom muslim tiegħi la tħarix li ndubitna. Iżda ħares tinfiġ ta' Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti tfija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħid nubiet ta' dinja. Xen jindak li ma mistidna għallik la dal-ħaruf, mulej ma jistoqlix titfota. Iżdejt kelma għanda, ruħi tkun fej. F'dan il-moment ta' tqarbin mqaddes nistiednu l dawk li qegħdin isegwuna minn ġewwa djarhom sabiex jagħmlu flimkien bil-ġabra it-tqarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu bil-grazza u t-tieba tiegħek mulej ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġeddidta bil-misterju tal-għid u wassala fid-dawl tal-qawmin għall-ħajja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Alla li bil-qawmin ta' ibnu il-wahdini fdikom u għamilkom u li traduttivi tiegħu iferraħkom bil-barka tiegħu. U li fdikom ħeliskom għal dejjem jaqawwikom ukoll biex tiksbu l-wir tas-sema. Lilkom li fil-magħmudija tagħkom ħadtu fidi u qomtu għal ħajja ġdida jagħtikom il-mulej li tgħixu sewwa biex jisħoqilkom titlu fis-sema b'pajjiżkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Roddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Regina Celi, letare, alleluia. Quia Alleluia.
الملك